se naqralkom il-ħrafa li jisima Il-Prinċipessa u l-Piżella. ħrafa li hija oriġinarjament miktuba minn Hans Christian Andersen imma hawnhekk qed insibu adattata għal Malti mill-kittieba Ruth Frendo fil-ktieb u komplew jgħixu kuntenti għal dejjem. Ħanibda naqraħilkom. Rosie u Julian kienu qed jilagħbu mal-kelb u l-qattusa tagħhom. Kien qed isirilhom il-ħin biex jisimgħu l-istorja tan-nanna. Eżis, huwa importanti li nifhmu kulturi li huma differenti minn tagħna, anke jekk jidhru daqsxejn strambi, ix-xwejħa qalet lit-tewmin. Bħalma dejjem kienet tagħmel, in-nanna laqet subajha biex tmexxi l-paġna tat-tablet tagħha, ħarset li n-neputijiet bit-bissima f'għajnejha u bdiet l-istorja. Mela darba, f'pajjiż il-bogħod ħafna, kien hemm reġina, re u binhom il-prinċep. Il-prinċep kien imdejjaq ħafna xtaq li jiżżewweġ imma ma setax jisib arusa peress li fir-renju ma kienx hemm prinċipessi ta' veru. Il-ġenituri tiegħu ir-re u r-reġina kienu nkwetati ħafna dwaru. Mela darba f'lejla xitwija b'xita nieżla bil-qliel u bir-riħ ivenven instemet taħbiba mal-bieb tal-kastell. Fil-fatt ma kienet sempliċement taħbita għax xi ħadd kien qed isabbat mal-bieb. Seftur mar jara min kien hemm waqt li r-reġina marret warajh. Kienet prinċipessa sabiħa li kienet imxarba għasra fix-xita qliel li kien hemm. Ma tantx kienet tidher attraenti. Il-povra tfajla kienet fi triqita lejn il-kastell tagħha meta ġiet attakkata minn ċorma ħallelin. Is-sefturi tagħha qatluhom la kollha u anke żwiemel serqula. Imma b'xorti tajba, il-prinċipessa irnexxielha taħrab. Ir-reġina deret inkwetata tfajla, miskina, aħjar tbiddel il-ħwejjeġ qabel ma jaqbdek xi rieħ, il-mara qaltilha. Il-prinċipessa ttieħdet fil-kastell. Povra tfajla, tassew kienet imwerwra u mtertra bil-bart. Ma daqgħu il-ħin il-prinċipessa rat lill-prinċep li kien għadu fil-kamra tal-ikel. Xi ftit mistħijin huma dbissmu lil xulxin, imma qabel ma kellhom iċ-ċans jintroduċu ruhom, is-seftur mexxa lill-prinċipessa il-bogħod minn fejn kien jinsab il-prinċep. Għamlula banju sħun u l-prinċipessa għadet todos fl-ilma tal-banju. Bdiet tilgħab bir-rawa maħluqa mis-sapun u tajt kemm daħket. Libsuha ħwejjeġ nexfin, imbagħad tellet ċara u f'kemm ilna ngħidu il-prinċipessa kienet lesta biex tiekol mar-reġina u mal-familja rjali. Imma il-prinċipessa kienet differenti ħafna minnhom. Neħħiet iż-żarbun, selmitilhom billi baxxiet rasa. Minflok ma użat il-furketta u s-sikkina, kielet biċ-chopsticks. Il-koppja rjali u l-prinċep ħarsu liha mistaġbin, bdew jissuspettaw ruhom minnha. Ma nemminx li hija prinċipessa vera, iġġib ruħha wisq differenti minnha. Irid insir naf il-verità dwarha, ir-reġina pespset lil żewġha. Ir-reġina u s-sefturi tagħha marru fil-kamra fejn il-prinċipessa kienet ser torqod. Ir-reġina rrid tagħmilha test biex tara jekk kienx prinċipessa tas-sew. Għalhekk poġġiet piżella fil-qiegħ tas-sodda. Imbagħad ordnat lis-sefturi biex ipoġġu 50 saqqu fuq il-piżella. Prinċipessa vera tħossa l-piżella minkejja s-saqqijiet, sostniet. Is-sefturi qalaw f'wiedhom imma fl-aħħar irnexxielhom iwettqu dak li kienet talbithom ir-reġina. Il-prinċipessa li issa kienet libsa l-piġama daħlet fil-kamra tas-sodda u baqgħet imbelħa tħares lejn is-saqqijiet. Dini s-sodda nispera li torqod tajjeb il-lejl it-tajjeb. Ir-reġina qalet hekk kif flimkien mas-sefturi ħarġet mill-kamra. Issa li kienet waħida, il-prinċipessa telet is-sellum li kien hemm ma' ġenb is-sodda. Imma tfajla ma setgħetx torqod, għadet iddur u titqalleb. Is-sigħat gerbu u ma damx ma tfaċċa jum ieħor. Il-prinċipessa ma setax tieqaf tittewweb hekk kif daħlet fil-kamra tal-ikel fejn il-familja rjali kienu qed jieħdu l-kolazzjon.
Il-prinċipessa qalet li kienet għamlet lejl sħiħ imqajma għax ħassita qiegħda fuq xi ħaġa jibsa. Mela vera inti prinċipessa avolja tidher differenti minna? Għax il-prinċipessi veri biss iħossu l-piżella mis-saqqijiet, ir-reġina ammettiet. Sa fl-aħħar, il-prinċipessa u l-prinċep setgħu jiżżewġu u għexu ferħanin għal dejjem. It-tmiem, jidher li l-istorja kienet ħadmet tajjeb mat-tewmin għax bdew jittewbu binas, imma n-nanna kien baqala x'tgħidilhom, m'għandniex nibżgħu minn kulturi oħrajn, anke dawk li jidhru strambi. Iridu wkoll napprezzaw u nifhmu kulturi u soċjetajiet differenti, ix-xwejjeħ qaltilhom. Il-lejl it-tajjeb qaltilhom in-nanna u titfi d-dawl biex anke jitmur torqod. U dik kienet l-istorja tagħna tal-lum. Jiena sa frattant ħankompli naqra minn dak tip tant sabiħ u narakom darb'oħra. Tislijiet!